L-industrija tas-servizzi diġitali lokali li diġà tgawdi fiduċja kbira internazzjonali se tkompli tissaħħaħ fi żmien li ġej. Dan hekk kif il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri ħabbar li 8 kumpaniji ta' fama internazzjonali mill-qasam tas-servizzi diġitali qed jintrabtu li jinvestu flimkien ma' 60 miljun euro sas-sena li ġejja waqt li joħolqu mal-1300 impjiegi ieħor fostna. Il-Ministru kien qed jindirizza l-laqgħa tal-Kunsill tal-Fondazzjoni Gaming Mall tal-4 filgħodu fi Trident Park fl-Imrieħel, fil-preżenza ta' kapijiet eżekuttivi u rappreżentanti mill-akbar kumpaniji tas-servizzi diġitali lokali u investituri oħrajn potenzjali. Investimenti li varjaw minn e-sports fejn għandek kumpanija mill-Brażil tal-e-sports li irrilokatu ħadd tagħmel il-headquarters ġewwa pajjiżna, għandek kumpaniji tal-video game development li qegħdin jiżviluppaw ġewwa pajjiżna, ħabbarna kumpanija wkoll li qed terġa' tinvesti fil-settur edukattiv tal-video game development, żewġ kumpaniji ġodda fejn jitlu dak li jgħidulu digital marketing ftaħt uffiċċju tagħhom din il-ġimgħa u kumpaniji oħra fil-ġranet li ġejjin ħankun qed inawgura l-uffiċċju tagħhom ukoll, però wkoll numru ta' investimenti ġodda fl-industrija tal-iGaming fejn illum smajna minn daw il-kapijiet eżekuttivi li ħabbru il fuq minn 60 miljun euro f'investiment bejn din is-sena u snin li ġejjin u wkoll il fuq minn 1300 impjieg ġdid f'din l-industrija. U enfasizza li dan kollu juri sinjali pożittivi ferm għal pajjiżna biex tkompli jiġi xprunat tkabbir ekonomiku sostenibbli u l-investiment f'industriji li joffru l-aqwa pagi b'opportunitajiet għaż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. U da turi messaġġ ċar b'saħħtu li l-politika ekonomika ta' dan il-gvern hija waħda li tħalli riżultat ta' kwalità, tħalli riżultat ta' opportunitajiet għaż-żgħażagħ Malti u Għawċin. Il-Fondazzjoni Gaming Malta li twaqfet mill-Gvern u l-Awtorità Maltija tal-lob l-MGA għandha lan li tippromovi lil Malta bħala ċentru ewlieni għall-industriji relatati mal-iGaming, l-e-sports u l-game development. Il-Kunsill ġie indirizzat ukoll mill-Kap Eżekuttiv ta' Gaming Malta, Ivan Filletti.